Din is-sena id-dinja qed tfakkar 800 sena mill-ewwel presepju li qatt sar minn San Franġisk fi Greċja. Dan ma kienx presepju tal-kartapesta kif normalment naraw fid-djar tagħna, iżda presepju ħaj li jirrappreżenta l-ġrajja ta' twelid ta' Ġesu. Net News tkellem mal-provinċjal Patri Twani Kirkop fejn spjegalna l-iskop wara l-presepju li kien għamel San Franġisk. L-iskop ta' San Franġisk dak li xtaq li jerġa' jgħix l-esperjenza ħajja ta' dak li ġara nar il-miliet ġewwa Betlem biex ikun jista' jara bajnejh iħoss dak li Ġesu Kristu għamel għalina li niżel f'maxtura fqira li xejjen għalina biex jerġa' jħoss dik id-dbatija li ħass Ġesu Kristu u l-umiltà ta' Ġesu Kristu, is-sempliċità għax il-miliet x'inhuwa l-festa tal-umiltà u tas-sempliċità. Il-provinċjal qal li wara li San Franġisk żar l-art imqazza u xtaq li jkun hemm għaqda bejn Betlem u Greċja u bekk kellu f'moħħu li Greċja ssir Betlem ġdida. Minkejja li m'għandna xejn dokumentat fejn mar, imma żgur li ma tistax tkun l-art imqazza u ma tmurx Betlem jew inkella il-qabar ta' Kristu. U nafu li almenu minn dak l-ispirtu, li San Franġisk aħna naħsbu li żgur li żar il-art ta' Betlem biex u rrit jerġa' iħoss sewa b'mod fiżiku. Patri Twani Kirkop saħaq li San Franġisk rid jerġa' jirritorna lil Kristu fil-qalb tal-bniedem. X'rid jgħallem San Franġisk? Rid jerġa' jagħti lil Kristu fil-qalb. Kien mimli biħu. Rid jagħmelu din l-esperjenza u din l-esperjenza sabiħa rrid jgħaddi lil oħrajn. Għalhekk anke meta beda jippriedka imbagħad kien hemm dak ra lil bambin jieħu l-ħajja f'idejha għax l-ak li rrid San Franġisk hija dan li jerġa' jagħti mill-ġdid l-Ispirtu ta' Ġesu Kristu. Il-provinċjal qal li f'dan iż-żmien il-Papa ikkonċeda l-indulġenza plenarja sal-ġimgħa 2 ta' Frar għal dawk kollha li jżuru l-Knejjes Franġiskani u jitolbu quddiem il-presepju.